jiġi mwassallilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing. Riduha rebħallum u b'saħħa riduha u ħasbu li wara l-pole position tal-bieraħ kienet se tkun fatta rebħa. No way! No way! Anzi! ħbib tiegħi tal-Ferrari u ħbib tiegħi tal-Red Bull. Salutate la capolista! Grande Oscar Piastri! Grande McLaren! Ma qabel xejn? Nibdew billi naraw ir-riżultati uffiċjali tal-Grand Prix tal-Azerbajġan u mill-ġdid nerġgħu naraw dak il-ġmiel ta' podju Oscar Piastri jirbaħ il-Grand Prix tal-Azerbajġan fuq McLaren Mercedes. It-tieni post Charles Leclerc, Scuderia Ferrari, George Russell it-tielet fuq Mercedes. Il-postijiet l-oħra ta' żona punti għadhom Lando Norris fuq McLaren ir-raba', Max Verstappen Red Bull il-ħames, Fernando Alonso Aston Martin it-sitta, fis-seba' post Alex Albon Williams, fit-tmien post Franco Colapinto Williams, fit-tisa' post Sir Lewis Hamilton għal Mercedes u fl-aħħar post Oliver Bierman għat-tim tal-Haas. L-aktar veloċi tat-tellieqa għamilha ma ksawx it-ngħid. Għamilha Lando Norris ħin ta' minuta 45.255 fl-42. U fakrukom li għedin xandira diretta daqsna tkun min irid jintervjeni jgħid tiegħu jilmenta fuq din fin tuluit u x'nista' ngħid. Illum, anzi wara llum, ara min nisma' jgħid xi ħaġa anke nofs farka kontra Oscar Piastri. Sewwieq illi kif jgħidu t-Taljani għadu palle così illi mhux biss reġa' tagħna overtaking maneuver fl-ebzata Libja irnexxielu jieħu l-ewwel post, għamel madwar 30 lep
jiddefendi minn Leclerc u jien dejt ngħid kemm ħaddu mad-dejja telliqa, kemm ħaddu mad-dejja telliqa u irnexxielu jiġbor rebħa oħra għal-leaders, il-leaders il-ġodda tal-kampjonat tal-kostrutturi, il-McLaren. Issa, naf li ħatibdew bil-polemiċi għax Papa Jordes, imma llum għal darbohra erġajna u rejna biċ-ċar illi l-aqwa driver line-up u la qed ngħidha bil-presunzjoni, u mhux qed ngħidha b'arroganza, ma qed ngħidha għax id-drakka qed tkompli tikkonferma l-aqwa driver line-up li hemm fil-grid bħalissa u li se jkun hemm fil-grid is-sena li ġejja wkoll u ta' wara għax il-kuntratti jispiċċaw fis-26 huwa tat-tim tal-McLaren. Lando Norris, Oscar Piastri. U llum Piastri għamel tellieqa ħajsikket il-fluk ta' dawk il-ħafna kritiċi li bqgħu jaqlaw ċanċis. Alright, issa nitkellmu fuq il-ġlida tal-kampjonat, tibżawx. Imma kienet ili biex naqlaħħa u llum tagħkom ir-risposta. Illum tagħkom ir-risposta Piastri. Alright, kemm hu sewwieq kapaċi, kemm hu sewwieq bravu u kemm iva. Jekk is-sena d-dieħla il-karozza terġa' tkun tajba daqs kemm tkun dis-sena, anki hu jekk mhux hu ikun il-title challenger. Għalkemm jien nemmen li jekk is-sena d-dieħla ikollna karozza tajba daqs kemm tkun dis-sena, mhux tal-li l-kampjonat ma jmissu l-naħat, tal-li bejn Norris u Piastri tkun, imma dik hija storja oħra. Tellieqa fejn jien mill-bieraħ emmint li stajna nirbħu minkejja li bdejt ngħajjad damage limitation. Għax jien id-diskors tiegħi dejjem kien Piastri jrid jitlaq tajjeb, ħalli għal Leclerc telaq tajjeb fil-motivu tiegħu u jagħmilha. Ma ħarabx mill-ewwel, ma ħarabx mill-ewwel, imma ddefenda irreżista l-pressjoni ta' Leclerc u eventwalment ta' Perez u ta' Sainz biex tana 25 punt ta' deb. Ta' deb. Mhux ħanajt naħseb illum ġejna f'punt illi jekk f'Diċembru nieħdu l-kampjonat tal-kostrutturi, probabbli dakinhar se ngħid il-kampjonat irbaħ ġewwa bagħض. Għalkemm għad fadal ħafna xi jintqal. Imma li qegħdin l-ewwel qettejn u qettejn ħafna. Xi ħaġa illi wkoll issa irrid ngħid għax ġa naf li hawn ħafna qed jistennew il-kummenti tiegħi fuq l-inċident tal-aħħar tat-tellieqa bejn Sainz u Perez. Carlos Sainz, grande cuore, McLarenista, għadu jħobna xmien dak id-tifel. Għaliex bl-inċident tiegħu tat-tellieqa definittivament lill-Oscar. Min qed jgħid li t-tort kien ta' Perez naħseb li żbaljat, it-tort huwa ta' Sainz għax kelli wkoll xi messaġġi privati fuq hekk, volli qed inwieġeb issa, it-tort huwa ta' Sainz. Għandaw titli għax hu li baqa' ħeġġa Perez. Alright, il-Mexico kien sfortunat għaf illum naħseb li kien ħaqqu jieħu podju u voldiri pekkato għal Sainz, imma għal Perez, imma grazzi minn qalbi Carlos Sainz. U għawnek qed nara daħal messaġġ minn Joseph Berin, Max under investigation, infringement under virtual car. Ifimni, jekk hemm xi infringement ġows, mhux se jiskwalifikaw, l-iktar ituħ 10 sekondi u jwadbuh ġif postijiet isfel, imma kull punt jgħod
L-tim issa qed jara li hemm iċ-ċans għall-kampjonat tas-sewwieqa għalkemm jien nemmen li għadna l-bogħod, Voldieri ma illum irrid inkompli nsaħħaħ l-argument fi Foskar Pjastri għandna sewwieq validu u għandna sewwieq kapaċi. Dak li ma ġabarx Norris il-bieraħ ġabru l Oscar u ġabru bil-rumri u ġabru bl-interess. Bravu Oscar, bravu Oscar u bravu Oscar. Ovvjament mhux se nitkellem fuq il-podju ta' George Russell il-podju wirtu ma fimni. To finish the race, to finish first you have to finish the race. Allura George spiċċa tielet u ħal podju kif mistħoq. Rimonta eccellenti ta' Norris, illi wara l-bira spiċċa raba, 12 punt illi u 13 għal l-aktar dawra veloċi ta' tellieqa, jiġifieri bis-saħħa tek se qed inkomplu ntellaw il-punt tal-kostrutturi u anki nkompla jnaqqas ftit imma sinifikanti id-distak bejn Norris u Verstappen. Verstappen spiċċa ħames fil-fema tiegħi il-limitat danni llum Verstappen. Aħna mhux tal-limitajna d-danni, il-komplejn tal-gwadanjajna aktar mill-istennejna. Jiġifieri. Voldieri llum m'għandha fejn kun sodisfattissimu bit-tellieqa u bil-wirja murija mit-tim. Qabel it-tellieqa l-sħabi għattilhom Tom Stallard, Will Joseph, Muretto Box, please taxquwiex. Llum tawil risposta, għax llum m'għandniex xintor Voldieri. Strateġija perfetta, Piastri daħalleb qabel Leclerc u dik il-leb swietu bejn jibqa' intaċ maċċali, Voldieri, kif qed jgħid Joseph Calleja kellna tellieqa u taqtija sabiħa bejn Perez u Sainz iva, sorry, bejn Piastri u Leclerc, bejn Piastri u Leclerc, iva naqbel miegħek Joseph kienet tellieqa mill-isba' fimni. Riklam għalfejn aħna insegwu dan l-isport u meta jkun hemm il-Formula wieħed id-dinja għalina tieqaf naħseb li kienet illum. Dan il-Grand Prix tal-Azerbajġan imma fejn kunu sodisfatti u kif illum. Illum għamilna pass importanti għal tal-kampjonat tal-kostrutturi. Ta' min isemmi wkoll illi id-debuttanti ħadu l-punti spiċċaw. Colapinto spiċċa 8 għal Williams, Berman spiċċa l-10 għal Haas. Volli dawn żewġ debuttanti jekk ittihom il-materjal ħajaqduk. Nemmen, speċjalment ħamil rimarki fuq Berman illi spiċċa qabel sieħbu Hulkenberg u rnexxielu wkoll iġib punt biex iżid mas-sitta li ġabba Ferrari ġedda f'April. Volli il-Haas ma tilfu diskwalifika tal-Jussen. Bravo il-Berman u bravo koll il-Colapinto. Dana ikompli jikkonferma kien Logan Sargent kien ħela ta' spazju u jekk tippermettuli kuntent ħafna s-supporters tal-Williams li llum irnexxilhom iġibu 10 punti vitali wkoll għal tellieqa tagħhom. Fis-sitt post Alonso għall Aston Martin u fid-disa' Sir Lewis Hamilton għal Mercedes. Volli Hamilton igwadanja anke beda mill-pits, Alonso berħetu baqa' fejnu, miraklu ieħor ta' Alonso illi naħseb l-aħbar ta' dil-ġimgħa żgur li tagħtu boost kif fl-2026 Adrian Newey se jkun qiegħed imexxi it-tim tal-Aston Martin se jkun qiegħed diżinjatur u wkoll partner. Nemmen illi bil-kombinazzjoni Newey Alonso Honda l-Aston Martin se jkunu hemm. Bħalmet kemm il-darba kemm nixtieq li għandi x-xorti ta' dak il-Marta Stroll illi bl-iskarsezza kollha tiegħu illum qed involut ukoll f'inċident forsi llum m'għandux tort imma ma Yuki Tsunoda se jkollu l-opportunità li jirbaħ tliela kif ukoll jirbaħ anki jiġri tal-kampjonat jekk tas-sewqa tal-kostrutturi.
Mela, waqfa qasira ta' riklami ħalli bil-naqra grismija, f'tini parti tal-programm nitpaċċew bil-klassifika tal-kostrutturi u nanalizzaw il-klassifika tas-sewwieqa. Ibqgħu magħna illa li x'dal-waqt inkunu magħkom. Wasal elu żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin b'prezzijiet qalb ta' kulħadd, post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Katalan, ir-ristorant għalik. Merħba lura t-tieni parti tal-video ta' analiżi għal Grand Prix tal-Azerbajġan. Nfakrukom qegħdin live għal min jixtieq ukoll jikkummenta. Kumment finanzjiro ħsud, nusa kemm għajjar il-Honda Alonso GP2 engine u hawnhekk siru permett il-ħona spunt tal-qed tajt. Jiġifieri Voldieri, ma mhux ħanitkellem fuq il-kustjoni Alonso Honda Voldieri. Semmur fuq kif ħanfehmkom? Il-bidu ta' tmexxija Zac Brown. Għaw fejn konna meta Zac Brown ħadna. Għaw fejn konna ħbib tiegħi. Konna l-aħħar raġeb, mimlijin problemi, karozza tina l-problemi, il-povru Alonso jikkumbatti fil-vojt, għax jiena nsejjaħlu povru Alonso, imma illum l-istorja issa qiegħda differenti, ju araw naqra xi ġmiel ta' klassifika. Klassifika tal-kostrutturi attwali. McLaren 476, Red Bull 456. Ma kontx qed nimmaġina li llum ħanagħmel il-video tal-Azerbajġan u se nkun qiegħed ngħid qiegħed 20 punt fuq kulħadd. Dik żgur ma kontx qed nimmaġinaha. Jiġifieri. Ferrari 425, Mercedes 309, il-Williams telaw 8, daw 10 punti li ġabu, u għatfadlilhom trakek li jistgħu jgħinuhom. Las Vegas qed tiġi frasi, Volderi il-ħassu l-Vikarb, jaqbilhom joqgħdu attenti, għax il-naqs li jibdew jitgħu il-punt il-Williams. Problemi se jkollhom. Però ħanamel naqa ta' provokazzjoni d-darba u ħad involvi l-ħbib tiegħi tal-Ferrari u l-ħbib tiegħi tal-Red Bull. Jiena xi ħaġa qed tgħidli li l-60 ma jispiċċaw il-Red Bull dis-sena. Għaliex fejnu tagħhom il-ħomor qed itellgħu punti. Jiena wara llum nemmen dejjem jekk impoġġu moħħna hemm. Li m'għandhomx ikollna problema mhux se nkun skaramattiku jiena. Jiena nemmen illi f'Diċembru aħna se nkunu ċ-champions tal-kostrutturi qed nitkellem. Jiena li anzi jekk jiġi xi ħadd illum u jgħidli Verstappen jieħu drivers, titlef il-kampjonat tas-sewwieq għal 6 punti, imma tirbaħ il-kampjonat tal-kostrutturi ngħidu niffirma. Naf li ħafna supporters tal-McLaren mhux se jaqblu miegħi, imma jien jekk jiġi xi ħadd illum jgħidli Verstappen jirbaħ it-titlu għal 6 punti. Il-famużi 6 punti li l-kont tikkustinjaw fuqhom tal-Ungerija. U l-McLaren tirbaħ il-kampjonat tal-kostrutturi niffirma issa jiena. Voldieri. Aħna l-importanti illi issa qegħdin f'qegħdin għalmenu insiru champions tal-kampjonat tal-kostrutturi wara 26 sena. Issa iċ-ċans hemm qiegħed issa qegħdin l-ewwel, issa qiegħed l-ewwel ma rridx nitilfu l-ewwel post. Biex inkunu ċari.
iżjed kummenti. Jeffrey Xiberras, illum Leclerc dak l-iżbalja ma defendit l-ewwel post, fitu t-tiġija però ma naħniex il-mertu Toscar li għamel xi tlet darba qudiem Leclerc jiddefendi l-ewwel post u l-istess Leclerc bit-TRS ma qabżux proset Jeffrey. Mhux ċajtata, proset Jeffrey ħtuk ukoll irridu ngħiduha, Leclerc bit-TRS beda jattakka u Oscar baqa' jiddefendi. Imma Oscar mhux kapaċi. Oscar jetem biex joħloq l-inkwiet. Tajlkom ir-risposta llum. Issa meta Norris jiġi bżonnu tibżawx se jgħinu Oscar. Mhux imbilli qed tgħidu għax Mark Webber għamillu klawżola u mhux għamillu klawżola. Nemmen li Zac Brown u Andrea Stella jafu kif għandhom jikkandiljaw l-affarijiet u nemmen li Piastri huwa matur biżżejjed għalkemm qiegħed joqrob fil-klassifika tas-sewwieqa, imma nemmen illi it-tim 50-50 decision se jxaqleb favur Norris u Piastri huwa matur biżżejjed illi tis-sena jgħin lit-tim. Għax jien nerġa' ntenni jekk is-sena d-dieħla jkollna l-istess karozza tajba li għandna bħalissa il-kampjonat mhux tal-li ma jħodulna ħadd tal-li t-tellaq tkun bejn Norris u Piastri. Ejħan naraw klassifika tas-sewwieqa ukoll għaliex hija importanti. Mela, id-distak issa għal 60 punt fil-quċċata imma Oscar resa għal 13 punt bejnu u bejn Leclerc fit-tielet post. George Russell tela s-seba għaliex Russell għandu rebħa u Perez le. Mill-bqija nnotaw li Oliver Berman fin-naħa t'isfel tal-klassifika laħaq il-Pierre Gasly 7 punti, Cola Pinto 4 jidħol fil-klassifika u l-bqija situazzjoni tista' tgħid stabbli fil-klassifika tas-sewwieqa imma jiena Voldieri l-aħwa xorta nibqa' nsostni illi alright fadal 7 tiġrijiet u fadal 3 sprints. Ed id-distak waqal 60. Jiena nemmen l-istaqa Lando illi italla l-punti u mbagħad naraw minnhom kif se timxi s-sitwazzjoni. Avolja issa it-tim anke il nhar il-ġimgħa deputat mexxej Andrea Stella ħareġ jgħid fuq l-Sky la għandna ċans għall-kampjonat tas-sewwieqa nieħduh. Jiena personali nemmen li għandna l-bogħod, jiena personali nemmen li l-priorità issa għandha tkun li naħarbu fil-klassifika tal-kostrutturi ħalli possibilment ma mmorrux Abu Dhabi u nkunu għadna mdedli. Voltieri għalkemm fadal ħafna tliela, jistgħu jiġu ħafna affarijiet, il-Ferrari ma tridx tarmihom, Verstappen ma tridx tarmih, Voltieri ma issa xogħolna hu illi niddefendu l-ewwel post fil-kampjonat tal-kostrutturi. Jekk imbagħad id-distak fis-sewwieqa jonqos well and good. Ġimgħa d-dieħla għandna Grand Prix ieħor qiebes, il-Grand Prix ta' Singapore, Night Race. Jien looking forward għalija wkoll, mitlaq favoriti tiegħi. Dis-sena qed insegwiha naqra biżgħet attenzjoni għaliex il-ħsieb tiegħi huwa illi s-sena d-dieħla immur nara dik it-tellieqa. Perez, Leclerc, Sainz, fimni, kolla jistaw kun ta' deddida l-McLaren, jina nibqa' nsostni li l-importanti li npoġġu moħħna hemm, issa qegħdin l-ewwel fil-kampjonat tal-kostrutturi, 20 punt vantaġġ li għandna mhux tal-li nimmaneġġjaw tal-li possibilment intawlu l-vantaġġ. Nisperaw li x-xorti titqilna, possibilità ta' xita, possibilità ta' safety car, telli oħra fejn jista' jiġri minn kollox għal daqstant. Saqajna mal-art, bħalma dejjem ngħid, għandna telliqa diffiċli u nisperaw illi il-Max għal darba oħra ituna pjaċir. Jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk
Qabel ma nagħlaq nirringrazzja l-sponsors tagħna illi huma il-Catalan u Velocity Sports Racing. Inħeġġeġkom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qed intejnu l-kamra sportiva tkompli tikber. Infakkarkom ukoll illi dan il-video minn hawn ftit oħra se jkun fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant kull min jixtieq jintervjem isegwi il-videos fil-komunità tiegħu jista' jagħmel dan ukoll permezz tas-subscribe button. Jiena ma jinqala xejn narakom għada għall-programm botta u risposta li min istaret imur nibda nipprepara. Bħalissa m'għaddejja l-logħba Tottenham Arsenal li għadha ħaniddiskutu. U wkoll ħankunu qed nitkellmu fuq diversi temi oħrajn. Għaldaqstant niltaqgħu għada fid-disa, il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb, dejjem forza McLaren, issa qegħdin fejn jixirqilna fl-ewwel post, sta għalina illi mhux talli immantnu dal-vantaġġ talli jekk jista' jkun intawlu ħalli forsi fl-aħħar naraw it-tim Aziz tagħna wara 26 sena isir champion tad-dinja kif verament jixraqlu. Komplimenta ħadd it-tajjeb bieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Sports Racing.